Din hija Rita Farrugia, mara mill-Qrendi li ilha minn meta kellha 14-il sena jew għal dawn l-aħħar 42 sena taħdem il-Bizzilla. Għal dawn l-aħħar snin hija ridet turi x-xogħol mill-isbaħ li tagħmel bl-idejn lin-nies. U għalhekk f'dawn iż-żminijiet tal-ġimgħa mqalsa bdiet ittella wirja b'xogħlijiet assoċjati ma' dawn il-jiem. Iltqajna ma' Rita fil-post tal-wirja biswit il-Knisja tal-Qrendi fejn staqsejniha kif ġiet għall-ħajra biex tiftaħ darha għan-nies ħalli japprezzaw xogħolha, fejn qaltilna kif din is-sena għaliha hija waħda partikolari. Il-wirja ħajjarni nagħmilha mis-seri, kien jaruni naħdem ħafna u nħejt il-kustumi u għalli għax ma tiftaħx wirja. Hija l-ewwel waħda dis-sena sfortunatament f'Novembru li għadda tlift lil Aziz mis-seri wara marda twila tad-dimensja. Jiena u narma ikun hemm momenti fejn nitbissim u niftakar f'dawk il-ġrun u żbeħ li qattajna flimkien nippreparaw ix-xogħol għall-wirja. Imma mbagħad ikun hemm momenti fejn taqbadni dieqa kbira u nibki ħafna. Ix-xogħol tal-Bizzilla xejn mhu faċli u biex tella din il-wirja lir Rita ħadilha mijiet ta' sigħat. Il-ħinijiet huma 8 sigħat kuljum sena sħiħa. Jiġifieri la għandi sibt u weqqes għandi ħadd nuqgħod attenta kif inqassam is-sigħat ħalli ma naħqarx lill-familja tiegħi. Jien għandi familja bħal kulħadd u irrid ikun hemm ħin għall-killix. Il-wirja tinsab fi triq Lourdes il-Qrendi u għandha miftuħa sal-ġimgħa l-kbira. Wieħed jista' jagħmel anke kuntatt fuq 79689333. Iżda qabel tlaqna lir Rita staqsejniha x'appella għandha għal dawk li jixtiequ jibdew il-Bizzilla. U min jixtieq jirrikurri għaw ħafna fejn jitalmu il-Bizzilla, jażlu fejn jixtiequ jmorru u inti impari li jibdewha. Once li tibdija ma tneħħijiex, hija sana sabiħa.